Il-Bank of Valletta ħabbar li fl-ewwel 3 xhur tas-sena għamel liħ qabel it-taxxa ta' 63.7 miljun euro. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kap eżekuttiv tal-bank Kenneth Farrugia spjega li din hija żieda sostanzjali ta' kważi 37% meta imqabbel mal-istess riżultati għall-ewwel kwart tal-2023. Ir-riżultati mnedija mill-fatt li kellna tkabbir sinifikanti fil-kamp tas-self, kemm self kummerċjali, personali u għal dawk li jixtiequ jixtru l-ewwel jew it-tieni dar tagħhom, però wkoll kellna attività tajba ħafna fil-kamp ta' dak li nsejħulu n-net fee and commission income. Li dik l-erja fejn il-bank joffri diversi servizzi bħal kamp tal-brokerage, il-kamp tal-investimenti, il-kamp tal-bank assurance, fejn hemmhekk il-bank kellu attività wkoll qawwija ħafna kumparata mas-sena li għaddiet. Is-Sur Farrugia nnota li l-Bank of Valletta bejn Jannar u Marzu li għadda reġistra żieda ta' kważi 9% fis-self għall-inizjattivi favur l-ambjent, b'self ta' 58 miljun euro lil klijenti tiegħu għal dan il-għan. Ġi spjegat li żieda fil-qlieħ kienet riżultat ta' titjib fit-dħul operattiv tal-bank li jirrifletti tkabbir ta' 23% għal 117.4 miljun euro meta mqabbel mal-istess 3 xhur tas-sena li għaddiet. Sa dan it-tant l-ispejjeż operattivi tal-bank inkluż dawk marbuta mal-istrateġija żdiedu bi kważi 7% fuq dawk tas-sena preċedenti, hekk kif ġie spjegat li l-bank sostna l-isforzi tiegħu biex isaħħaħ it-talent, itejjeb il-kumpens u l-benefiċċji, jinvesti fit-teknoloġija u jkun aktar konformi mar-regolamenti. Iċ-Chairman tal-Bank of Valletta, Dr. Gordon Cordina, esprima sodisfazzjon għal dawn ir-riżultati pożittivi li qal huma inkoraġġanti u xhieda tal-isforz tal-bank biex ikabbar in-negozju ewlieni tiegħu. Pro-dinja mhijiex possibbli, nafu li hemm inċertezzi ġeopolitiċi li jistgħu jinfluwenzaw l-ekonomija internazzjonali kif ukoll dik lokali, nafu wkoll li fil-waqt li l-inflazzjoni fl-Ewropa ħad tkun qiegħda tinżel, dan ħajfisser li l-interessi hemm barra se jkunu qegħdin jinżlu wkoll u b'hekk jista' jkun li jkun affettwat b'mod negattiv id-dħul tal-bank. F'dan l-isfond, Dr. Cordina qal li l-bank se jaħdem biex iżomm il-prestazzjoni tajba tiegħu għal numru ta' żmien permezz ta' investimenti għaqlija f'bonds li jkunu ta' sigurtà kbira, kif ukoll permezz ta' self lil familji u negozji u żieda fl-investiment fid-diġitalizzazzjoni inkluż f'sistemi li jilqgħu għal scams u kriminalità. Indirizza l-konferenza tal-aħbarijiet ukoll is-Sur Kevin Cardona, uffiċjal finanzjarju ewlieni tal-Bank of Valletta.